Lura fuq Wirtu Eredi u miegħi naqdet Marika Tonna mill-Business First. Grazzi Marika, naf li impenjattiva ħafna l-iskeda tiegħek. Jiena xi 30-35 sena ilu meta ġejt biex niftaħ in-negozju kelli ħafna ġiri minn dipartiment tal-ieħor tal-gvern, dak iż-żmien konna ngħidu titmur dipartimenti tal-gvern x'biża'. Illum bil-Business First tmur f'post wieħed li mrieħel u tinqeda. Però mhux tinqeda biss biex tiftaħ negozju, hemm ħafna affarijiet oħra li qed tgħinu lin-negozju u speċjalment lin-negozji tal-familja. X'għandkom speċifikament għal dak is-settur? Grazzi ħafna ta' din l-opportunità. Kif għadt inti l-Business First illum kważi kulħadd jaf li ngħinu ħafna l-startups. Kull min irid jiftaħ business jista' jiġi hemmhekk u jinqeda, m'għandux għalfejn joqgħod jiġri minn dipartiment għal ieħor. Ħafna mis-servizzi tagħna huma wkoll online, ġifier nigwidawhom kif japplikaw online. Però kif għadt inti l-Business First mhux qiegħda hemm għall-startups biss. Ħafna family businesses, speċjalment is-second u third generation, iridu jbidlu il-business model tagħhom, iridu jinvestu fit-teknoloġija moderna, iridu jinvestu f'makkinarju ġdid u aħna ngħinuhom billi nigwidawhom x'inċentivi hemm primarjament għal-Malt Enterprise, għax aħna parti mill-Malt Enterprise. Però mhux mill-Malt Enterprise biss, hemm ħafna ministeri u hemm ħafna dipartimenti li joffru numru ta' inċentivi u aħna nigwidawhom x'inhuma dawk l-inċentivi u kif japplikaw għalihom. Tista' issemmilna x'inċentivi li hemm? Illum il-ġurnata hemm ħafna inċentivi. Il-Malt Enterprise innifisha għandha fuq 30 inċentiv. Ħafna minnhom huma targeted incentives, però mbagħad hemm inċentivi li huma iktar ġenerali. L-iktar waħda popolari li għandna hija il-Micro Invest fejn jgħinu kważi kull tip ta' business mill-iżgħar business sal-ikbar business b'inċentiva li hija tax credit fuq l-investiment li jkun għamel biex ikabbar jew jtejjeb il-business tiegħu. Da jista' jkun xtara makkinarju, jista' jkun ukoll biddel il-ħanut tiegħu biex għamlu iktar attrajenti. Għandna wkoll inċentivi biex il-kumpaniji jimmodernizzaw il-business tagħhom, jinvestu fiktar teknoloġija moderna u anke wkoll f'IT u teknoloġiji moderni bħal online shopping. U Għawdex, m'hemm bżonn jiġu Malta, għandkom il-branch tagħkom hemmhekk, le? Iva, aħna għandna Għawdex, għandna x-Xewkija fejn għandna l-uffiċjali tagħna l-istess servizzi li noffru għal Malt Enterprise Malta noffru Għawdex ukoll. Grazzi Marika.